is-seba' ħadd tal-Għid, solennità tat-tluħ tal-mulej fis-sema. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 24, versi minn 46 sa 53. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: hekk kien miktub li l-Messija ibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha, ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan, u jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wieħed missieri, imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla ikun libbiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom saħdejn Betanja u refa' idejh u berikom, u ċara li huwa u jberikom infiret minnhom u kien maħud fis-sema. Huma inxteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin ferħ kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu il-ħin kollu fit-tempju ibirku lil Alla. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Inti ddubita għaliex ma tarax? Il-mulej jagħmel lilu nnifsu preżenti għalina bil-ħidma tal-Ispirtu Santu u jagħtina d-don tal-fidi biex aħna narfuh personalment u biex nifmu il-misteru tal-mewt u l-qawmin tiegħu. Inti temmen f'kemtu u tfittex li tismaw ikelmek? Temmen fil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija? Temmen li hu jkun jistennik fit-tabernakli siket? It-tluq u l-assenzjoni ta' Ġesu lejn is-sema kienet kemm it-tmiem kif ukoll il-bidu għad-dixxipli tiegħu. Fil-waqt li kienet it-tmiem tal-preżenza fiżika ta' Ġesu mal-eżiż dixxipli tiegħu, immarkat il-bidu tal-preżenza ta' Ġesu magħhom b'mod ġdid. Ġesu wedhom li kien se jibqa' magħhom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Issa bħala l-mulej u s-Salvatur imqajjem il-mewt u igglorifikat, tela u qiegħed naħa tal-lemin tal-Missier fis-sema. Ġesu wiegħed li jibatilhom l-Ispirtu Santu li kien se jikkonsagrom bil-qawwa tiegħu fil-festa ta' Pentekoste, l-istess bħalma Ġesu kien ikkonsagrat għall-ministeru tiegħu fix-xmara Ġordan. Meta l-mulej Ġesu tela b'mod fiżiku mimma l-Apostli ma ħallihomx imniktin jew iddisprati. Anzi, huma kienu mimlija bil-ferħ u b'anteċipazzjoni kbira għal-miġja tal-Ispirtu Santu. L-aħħar kliem ta' Ġesu lill-Apostli jipponta lejn il-missjoni tas-salvazzjoni tiegħu u lejn il-missjoni tagħhom li jkunu xhieda tal-mewt u l-qawmien tiegħu li bihom salvana u jixxandru l-aħbar it-tajba ta' salvazzjoni lid-dinja kollha. Il-ħidma tagħhom hi li jixxandru l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni mhux biss lill-poplu ta' Iżrael imma lin-nazzjonijiet kollha. L-imħabba t'Alla u d-don tas-salvazzjoni mhix biss għal ftit min-nies jew għal nazzjon wieħed biss, imma hi għan-nies tad-dinja kollha u ta' kull żmien. Hi għal dawk kollha li jaċċettawha. L-Evanġelju u l-qawwa ta' Alla, il-qawwa li taħfer id-dnubiet, li tfejjaq, li teħles mill-ħażen u l-oppressjoni.
u li tġeddet il-ħajja. Inti temmen fil-qawwa tal-Evanġelju? Ġesu ma fdax ix-xandir tal-Evanġelju u s-sagramenti tal-fejqan u l-liberazzjoni fidejn il-Knisja permezz tas-saċerdoti biss, imma fdaħ ukoll li l-kull min kien ser jemmen. Ġesu imqajjem mill-mewt jagħti din il-kariga kbira lil kull membru fil-Knisja. Kull min jemmen għandu sem minn din il-ħidma glorjuża li jkun messaġġier tal-bxara tajba u ambaxxatur għal Kristu, l-uniku Salvatur tad-dinja. Aħna ma tħallejniex waħedna f'din il-biċċa xogħol, għax il-Mulej innifsu jaħdem fina u permezz tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Illum aħna nesperjenzaw Pentekoste ġdid fil-waqt li l-Mulej iferra l-Ispirtu fuq il-poplu tiegħu, il-Knisja, biex iġeddida, isaħħaha bħala l-ġisem tiegħu u biex jibnija ħalli taqdi ministeru effettiv u missjoni madwar id-dinja kollha. U inti tagħti xhieda quddiem l-oħrajn tal-ferħ tal-Evanġelu u tat-tama tal-qawmien għal-ħajja? Mulej Ġesu, permezz tad-don tal-Ispirtu Santu, inti mlina bi spirtu ta' tifħir u ta' ferħ li ebda prova ta' din id-dinja ma joħdulu postu. Imlina bil-ferħ tal-qawmien u għenna nejxu ħajja ta' tifħir u tarat il-ħajl lejk u għal-glorja tiegħek. Aziza Marija, Om il-Knisja, itlob magħna għal-miġja tal-Ispirtu Santu li iġġeddet il-Knisja, tfejjaqa, issaħħaha u tibqa' tibata biex kull wieħed u waħda minna inkunu tassew xhieda quddiem kulħadd bla distinzjoni tal-Evanġelju avdat lilna minn Ġesu ibnek. Amen. Adonai, Ana, Adonai, Ana, Adonai, Hoshiana, Ana, Adonai, Ana, Adonai, Ana, Adonai, Hatzli, Ana, Hoshiana, Hoshiana, Baruch haba b'shem Adonai, Hoshiana, Hoshiana, Baruch haba b'shem Baruch
Baruch